Il-ġimgħa filgħodu komplew iċ-ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tal-199 sena mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija f'Malta b'qudiesa solenni fil-Konkatedral ta' San Ġwan iċċelebrata mill-Arċisqof Pawlu Cremona. Preżenti għal dawn il-ċelebrazzjonijiet kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru tal-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija u l-President ta' Malta George Abela. Huma nataw salut mill-Gwardja tal-Unur flimkien mal-Banda tal-Pulizija qabel ma jingħata bidu għall-quddiesa. Ingħata wkoll salut il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit. Attendew ukoll fost l-oħrajn is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia u l-Avukat Ġenerali Peter Grech, kif ukoll uħud mill-ambaxxaturi. Aktar tard wara l-quddies kien hemm loti ta' medalji kif ukoll qoti ta' ċertifikati ta' mertu lil dawk li spiċċaw mill-korp wara 25 sena servizz. Il-Korp tal-Pulizija f'pajjiżna huwa wieħed mill-eqdem fl-Ewropa u jmur lura għal-1814 meta Sir Thomas Maitland kien Gvernatur ta' Malta. Madankollu l-Korp tal-Pulizija beda jaqa' taħt il-Gvern Malti fl-1921 wara li ngħata s-self-government. Il-Korp tal-Pulizija ħaddam fih madwar 1900 ħaddiem.